ta' 29 sena għadu kemm ħalla lil Malta biex iservi ta' missjonarju fil-Gwatemala għal perjodu indefinit. Don Mario Curmi spjegalna li minn mindu kien għadu żgħir dejjem ħass il-vokazzjoni li jgħin lil ħaddieħor u kien għalhekk li għażel li jkompli fit-triq ta' saċerdozju u eventwalment isir missjonarju. Fl-ajruport ta' Malta fit-triqtu lejn l-Amerika Ċentrali, Don Mario qasammana x'kien dak li ġelu jħalli lil Malta lil qrabatu u lil ħbieb. Jiena fil-fond ta' qalbi ħassejt li biex inkun ferħan għandi mmur pajjiż tat-tielet dinja fil-missjoni. Spjegalna li għalkemm din kienet deċiżjoni kemm xejn ibsa ma jaqtax qalbu għaliex fl-aħħar mill-aħħar sejjer biex jgħin u jferraħ lil minnu inqas ix-xurtjat. Meta wieħed jagħmel għażla f'ħajtu, jagħmilha biex l-ewwel ħaġa jkun kuntentu imma wkoll biex jgħin u jkun ta' sostennu jferraħ lill-oħrajn. U lura mill-pellegrinaġġ djoċesan fl-Art Imqazza, l-Isqof Tawdex Mario Grek iddeskriva lil Don Mario bħala żagħżugħ ħabriki li fil-passat serva l xi snin f'parroċċa fi Spanja. Kompla bix-xewqa li jmur il-Gwatemala. Allura jiena ħassejt li ma nistax ngħidlu le għaliex fl-aħħar mill-aħħar aħna maħniex saċerdoti tal-Knisja lokali imma tal-Knisja kollha kemm hi.